Il-Partit Nazzjonalista tilef il-maġġoranza fil-Kunsill Lokali ta' Pawl il-Baħar wara l-ħamis flaxija l-Avukat Robert Piscopo ħabbar li kien qed jirriżenja mill-partit. Ir-riżenja tiegħu issegwi r-riżenja ta' David Take fl-aħħar ta' Ottubru li għadda wara li ddikjara li m'għandux fiduċja fil-kap nazzjonalista Riżenji. Fl-laqgħa mqanqla l-Avukat Piscopo qal li kien se jibqa' kunsillier waqt li Take ħabbar li rriżenja wkoll mill-Kunsill. Botta ċara lejn is-Sindku grazzi għall-legalja u tmexxija tal-Partit, l-Avukat Piscopo qal li ma kienx lest iservi biss biex japprova deċiżjonijiet ta' individwu li għandha biss l-interess personali. Żied jgħid li ma rridx jibqa' jidher f'partit li sar persuna waħda. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem għall-Kunsilli Lokali Robert iddefenda lis-Sindku tefa' tort fuq il-kunsilliera l-oħra ta' Pawl il-Baħar. Ovvjament, jien għandi fiduċja sħiħa f'grazzja dak għalli għal-problema li sabet it-fixkil, u allura ma tistax tmexxi kif suppost jimxi kunsill lokali. Minkejja l-Avukat Piscopo rriżenja wkoll mill-partit immexxi minn Riżenji, Iktar qal li din mhix sinjal ta' sfiduċja f'delija. M'hemm l-ebda konnessjoni bejn dak li qed tallega inti u r-riżenja tal-bieraħ ta' Robert Piscopo. Assolutament m'hemmx. Iżda fl-istess waqt Iktar sostna lil kap Riżenji ra r-riżenja bħala teddida leħu lejn it-tmexxija tiegħu. Wara li kelli diskussata wkoll fl-aħħar momenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Riżenji għamilha ċara li ħadd u ikbar mill-partit u mhux lesti naċċettaw l-ebda forma ta' teddid tiġi minn fejn tiġi. B'reazzjoni l-Avukat Piscopo qal li jekk ir-riżenja tiegħu ma kellix taqsam ma' tmexxija tal-partit, il-kap delija ma kellux għax jara bħala teddida. Żied li t-teddida t-tmexxija tal-Kunsill u tad-delija nnifsu li qed jagħmlu ħsara lill-partit. Intant il-Partit Nazzjonalista qal li se jieħu passi fil-konfront tal-Kunsillier Nazzjonalista Joseph Vella li wkoll qed juri nuqqas taqbil ma' tmexxija tal-Kunsill. Fi stqarrija l-Partit Laburista saħaq li l-inkwiet li Riżenji għandu fid-Dar id-Dar Ċentrali issa qed jinfirex ukoll fil-kunsilli lokali. Qal li f'lokalità fejn kienet qed tinħass bil-kbir in-nuqqas ta' serjetà fit-tmexxija, din ir-riżenja tkompli tikkomplika s-sitwazzjoni b'detriment għar-residenti.